l newlini tal-maratona tal-volleyball imtella mid-dar tal-Providenza hija li jinġabru fondi biex tkun tista' timbena dar oħra għal persuni b'diżabilità fil-balluta. Maratona li tinsab fit-tieni jum tagħha fejn l-ispettaklu ta' kant, sfin u sports ma jonqos. Il-għanijiet ta' din il-maratona huwa li nkun nistgħu niftħu dar oħra għal persuni b'diżabilità fil-balluta, darba kif diġa ftaħna oħra din is-sena fil-żurrija. B'kollox xerbejn plejer għet jihdu sem fil-logħba tal-maratona li huma maqsumin f'ħames timijiet, kolla sponsorjati minn entitajiet differenti, b'da kewlini ikun il-Fondazzjoni Merigold. Fl-ewwel jumejn tal-maratona l-pubbliku għen biħġaru l anġust tad-dar tal-Providenza u parti minn hekk parteċipa wkoll diversi attivitajiet li kienu organizzati. Tul il-jum tas-sibt kienu diversi l-personalitajiet li żaru l-maratona fosthom il-Prim Ministru fejn qal kif li wieħed japprezza l-isports huwa importanti li l-pubbliku juri s-solidarjetà huwa iżjed importanti minn hekk. solidarieta tal-poplu Malti hija kbira dejjem kienet kbira u ċert li anke l-lejla u għada il-poplu malti se kompliuri juri kemmu vera poplu li l-est jaħseb u ikun rib ta' dawk li għandhom bżon u jgħatijom la' poċ meħtijġ. Is-sibt fil-axija se jkun wieħed uniku mhux biss minħabba l-wirja mużikali li se fuq il-palk. Dawk li jżuru l-maratona se jintlaqgħu minn atmosfera sabiħa tal-isport e kif il-logħba tal euro 2016 Ġermanja kontra l-Italja se tintwera fil-bitħa.